qed tkompli tissaħħaħ il-konnettività bejn Malta u pajjiżi oħrajn hekk kif fl-aħħar jiem saru jew tħabbru rotot ġodda minn żewġ linji tal-ajru differenti. Il-kumpanija Universal Air li hija bbażata f'pajjiżna wettqet b'suċċess l-ewwel titjira fir-rotta li minn Malta tieħdok lejn il-belt Ungeriża ta' Debrecen u minn hemm ukoll għall-belt fil-Ġermanja ta' Leipzig. Din l-aħbar ġiet anke mfaħra fil-medja Ungeriża bis-sit Hungary Today innota kif din ir-rotta se topera darbtejn fil-ġimgħa. Il-belt ta' Debrecen tinsab fil-lvant tal-Ungerija u hija t-tieni l-aktar belt popolata fil-pajjiż wara l-kapitali Budapest. F'din ir-rotta l-Universal Air se tkun qed topera b'ajruplan de Havilland Canada Dash No. 8 li jessa 78 persuna. Is-sindku tal-belt Ungeriża għal kif din it-titjira se terġa' tqajjem it-turiżmu fiż-żona wara li kien kollox fi żmien il-COVID-19. Is-sit Ungeriż qal ukoll li Malta hija destinazzjoni turistika ferm importanti għaż-żewġ pajjiżi. L-istess rotta anke ġiet infaħra mill-kumpanija BMW li għandha impjanti fiż-żewġ tibliet. It-tieni rotta ġdida tnediet minn LOT Polish Airlines bejn Malta u Varsavja li se tibda topera fis-16 ta' April li ġej. L-introduzzjoni ta' 4 titjiriet fil-ġimgħa bell-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u l-Ajruport Chopin ta' Varsavja se jsaħħu l-konnettività kemm għal vjaġġaturi li jaslu Malta kif ukoll għal dawk li tilqu minnha filwaqt li tipprovdi aċċess għan-netwerk globali ta' LOT. Din ir-rotta ġdida li se tkun operata b'ajruplan ta' tip Boeing 737 u Embraer 195 se toffri żewġ ħinijiet ta' titjiriet fil-ġimgħa biex jipprovdu lil passiġġieri aktar għażliet u flessibilità. Dan jiżgura skedi konvenjenti kemm għal dawk li jivvjaġġaw għal rikreazzjoni kif ukoll għal skopijiet ta' negozju bażliet ta' economy u business class kif ukoll għal konnessjonijiet lejn destinazzjonijiet ewlenin bħall-Istati Uniti, il-Kanada, l-Indja, l-Asja tal-Lvant u t-Tramuntana tal-Ewropa. Brabta ma' din l-aħħar rotta d-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Jimborġ enfasizza l-importanza tagħha hekk kif il-Gvern Malti jibqa' impenjat li jsaħħaħ ir-rabtiet globali ta' pajjiżna. Carlo Micallef, il-kap eżekuttiv tal-MTA, esprima l-entużjażmu tiegħu dwar din l-espansjoni sinifikanti fil-konnettività hekk kif Malta qed tkompli tikber bħala destinazzjoni ewlenija fl-Ewropa. B'dawn iż-żewġ rotot Malta tkompli tikkonsolida l-pożizzjoni tagħha bħala ċentru fil-Mediterran u toffri lill-vjaġġaturi destinazzjoni attrajenti għar-rikkezza storika, kulturali u x-xenarji mill-isbaħ tagħha.